illi nwieġbu għas-sejħa Qdusija. Għaliex? Għaliex mill-aħħar il-kooperazzjoni tagħna, il-kooperazzjoni tal-bniedem bid-djufija tiegħu mar-rieda u mal-opra tal-grazzja ta' Alla li jista' kollox. Id-djufijiet, id-nubiet, in-nuqqasijiet m'għandhomx għax jaqtulna qalbna, għax il-mulej fil-ħniena u fl-imħabba kbira tiegħu għalkemm huwa jaf illi aħna dgħajfin inewlilna jdejh u jurina l-imħabba kollha tiegħu. Għalhekk dawk li jixtiequ jimxu t-triq ta' Qdusija m'għandu xejn, m'għandu maħallu xejn jaqtalhom qalbhom. Mill-banda l-oħra jridu joqogħdu ħafna attenti minn dik it-tentazzjoni li jaħsbu li jistgħu jakkwistaw il-Qdusija bir-rieda jew bil-kapaċitajiet, bil-ħiliet tagħhom biss. Għandna bżonn il-grazzja ta' Alla. Ma dawn iż-żewġ tentazzjonijiet li huma ħafna attwali kif qed naraw u mhumiex xi ħaġa biss tal-antik tal-ewwel żminijiet tal-Knisja, inżidu oħra. It-tentazzjoni li naħsbu illi jistaltna ta' Alla hija xi realtà astratta illi għad naslu biex nifhmuha jew nagħmlu parti minnha fl-aħħar ta' żmien, fl-eskatoloġija, f'meta ssir il-laqgħa definittiva tagħna mal-mulej wara din il-ħajja. Huwa minnu li hemmhekk naslu għal kontemplazzjoni sħiħa u eterna ta' Alla illi ħalaqna u li għamilna propju biex inkunu miegħu għal dejjem. Imma s-saltna ta' Alla Ġesu ġie biex isejħilna nagħmlu parti minnha u nibnuha hawnhekk f'din id-dinja. Niftakru li Ġesu innifsu minn Alla sar bniedem propju biex jagħmel parti mir-realtà tagħna l-bnedmin. U allura anki aħna jekk irridu nsiru qaddisin, hemm bżonn li nibnu s-saltna ta' Alla hawnhekk issa illum għal bħutna l-bnedmin, anki f'dik is-soċjetà illi forsi tipprofessa illi ma trix taf b'Alla, illi Alla ma jeżistix, illi Alla għalija ma jfisser xejn. Hemmhekk il-bniedem u b'mod speċjali in-nisrani hemm bżonn illi iwassal lil Alla u propju isejjaħ bl-eżempju iktar milli bil-kliem il-ħutu l-bnedmin biex isiru qaddisin. F'dan għandna l-għajnuna u l-grazza speċjali tal-Ispirtu Santu. U magħha, iżid il-Papa, għandna wkoll l-eżempju, l-għajnuna, l-interċessjoni ta' Omna Marija u tal-qaddisin. Ejjew niftakru b'mod speċjali aħna, il-poplu Malti, illi għandna tant tal-qalbna, il-qima, id-devozzjoni lejn il-qaddisin, illi lil dawn il-qaddisin nagħmluhom festi tant sbieħ, speċjalment fl-istaġun tas-sajf. Illi fuq kollox il-qaddisin qegħdin hawn biex jakkumpanjawna, biex jimxu magħna, mhux biex jibqgħu fuq dak il-padestal fejn poġġejnihom u fejn tassew jixirqilhom li jkunu meqjuma, ammirati u mweċħa, imma fuq kollox biex jimxu magħna f'din it-triq u juruna li jimqar għal l-imperfezzjonijiet tal-ħajja tagħna. Aħna wkoll nistgħu naslu għal Qdusija u magħna hemm bżonn inkaxkru oħrajn. U fejn tassew jixirqilhom li jkunu meqjuma, ammirati u mweċħa, biex jimxu magħna f'din it-triq u juruna li jimqar għal l-imperfezzjonijiet tal-ħajja tagħna. Aħna wkoll nistgħu naslu għal Qdusija u magħna hemm bżonn inkaxkru oħrajn. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġagbu u Ġwanni u Lied Zebedew resqu lejh u qalulu Mallem, dak li se nitolbuk irriduk tagħtihulna. Xi triduni nagħmlilkom staqsihom. Huma wieġbuh, ħallina noqogħdu wieħed fuq il-lemin tiegħek u ieħor fuq ix-xelluk fil-glorja tiegħek. Imma Ġesu qalilhom ma tafux x'intom titolbu. Għandkom ħila tixorbu il-kalċi li se nixrob jien u titgħamdu bil-mamudija li biha se nitgħammet jien? Għandna, qalulu. Imbagħad qalilhom Ġesu, il-kalċi li se nixrob jien tixorbuh, iva, u titgħamdu wkoll bil-mamudija li biha se nitgħammet jien. Imma li wieħed joqgħod fuq il-lemin jew fuq ix-xelluk tiegħi din mhijiex ħaġa tiegħi li nagħtiha jien, imma hija għal dawk
li għalihom kienet imħejjija. L-10 l-oħra, meta semgħu dan, saħnu għal Ġagbu u għal Ġwanni. Imma Ġesu sejħilhom u qalilhom: tafu intom, dawk in-nies li l-bnedmin jgħodduhom bħala kapijiet tal-pagani, jaħkmu fuqhom u l-gbarat tagħhom jħaddmu is-seta tagħhom fuqhom. Fostkom m'għandux ikun hekk. Imma min irid ikun kbir fostkom għandu jkun għaddej tagħkom. U min irid ikun l-ewwel fostkom għandu joqgħod il-sir ta' kulħadd. Għax hekk ukoll bin il-bniedem u ma ġiex biex ikun moqdi, imma biex jaqdi u biex jagħti ħajtu fidwa għal kotra. Il-kelma tal-mulej. Għandu joqgħod il-sir ta' kulħadd. Għax hekk ukoll bin il-bniedem. Kemm imbagħtu biħmerijiet mulej aħna l-bnedmin. Preċedenzi, privileġġi, titli u gradi. Wara xelli fubna. U inġejt fostna awtorità bħalek, mhux biss bla pretenzjoni, imma tabbejt bil-ħażen tal-kotra. Takkist bil-martana. Iġġarrabt f'kollox bħalna barra d-dnub. U aħna, anke dawk taħdejk, nippretendu pożizzjoni vantaġġuża. Napprofittaw ruħna miċ-ċirkustanzi. Naħsbu li għandna dritt għalik iktar minn oħrajn. Qabel oħrajn, b'xi preferenza għax aħna. U l-oħrajn mulej jitmasħnu għax jippretendu li dat trattament jixraq lilhom. Kif ma nitalmu qatt mulej lanqas minnek. Int li stajt tordna tikkmanda tiddomina lil kulħadd, ġejt tagħti servizz kontinu. Titbaxxa fi grad inkredibbli. Toqgħod l-aħħar u l-aħħar. X'ma nersqux lejk qalbna qawwija mulej. Int tista' tagħder in-nuqqas ta' ħila tagħna għax ġarrabta personalment. Tafna sew, taf il-preżunzjoni tagħna. Edna f'postna mulej, umiljana, għarrafna x-xejn tagħna quddiemek u quddiem xulxin. Il-koll bżonnu, il-koll bżonn xulxin. Imlina bi spirtu ta' servizz, ħanaqdu lilek b'qalbna safja u lil ħutna b'dedikazzjoni sħiħa. Il-koll bżonnu, il-koll bżonn xulxin. Imlina bi spirtu ta' servizz, ħanaqdu lilek b'qalbna safja u lil ħutna b'dedikazzjoni sħiħa. Pope Paul VI was born as Giovanni Battista Montini, the second of 3 children, here in the small city of Concesio. Fausto Montini is the son of Ludovico Montini, the elder brother of Giovanni Battista. Fausto says that the 2 brothers were very close, and his uncle Giovanni was a frequent guest in their home. Ever since I was a child, I sensed that he was a very, very special person. He had a way of looking at you that was penetrating, but not to control you or to scrutinize you, but to try and understand you deep down, even when it came to the smallest of children's issues. If I had a serious problem, especially as an adult, I knew that the surest, most available, and most immediate person to get support from was him. During the terrible years of World War II, Monsignor Montini helped lead refugee and relief efforts, as well as help save Jews from death in the gas chambers. In November 1954, Montini was appointed Archbishop of Milan and named a cardinal in 1958 by Pope John XXIII. During the conclave in 1963, he was elected Roman Pontiff on the 5th ballot on June the 21st. As Pope, Paul finished the work of the Second Vatican Council and then devoted the next years to the colossal task of implementing its many reforms in the middle of immense social and political upheaval and during the storm of the sexual revolution. He had taken the name Paul to embody his desire to be a pilgrim to all nations.
In 1964, he made a pilgrimage to the Holy Land, the first pope since St. Peter the Apostle, where he met the ecumenical patriarch Athenagoras I of Constantinople, marking the first meeting between a pope and a patriarch in 500 years. His apostolic journeys over the next years included India, Fatima, Turkey, Colombia, Africa, the Philippines, and Australia. In 1965, he became the first pope to visit the United States. In a famous speech during the United Nations General Assembly in New York, he called on the world, "No more war, war never again." Jamais plus la guerre, jamais plus la guerre. Throughout his last years, he defended the true teachings of the Council and the Church's teachings on human sexuality, marriage, and human dignity. The Pope was saddened by the rejection of Humanae Vitae by so many Catholics and even priests and theologians, and he prophetically warned the world about the future consequences of a contraceptive culture. Pope Paul VI died at Castel Gandolfo on August 6, 1978, the feast of the Transfiguration. Pope, priest, and prophet, the teachings of Pope Paul VI have echoed across the pontificates of his successors. Pope Paul VI died at Castel Gandolfo on August 6, 1978, the feast of the Transfiguration. Pope, priest, and prophet, the teachings of Pope Paul VI have L-ewwel echoed qari. across the pontificates of Qari his miktib successors. tal-profeta Iżajija. Il-mulej oġbu jaksu bil-mart tal-li joffri ruħu b'sagrifiċċju ta' riparazzjoni huwa qatt jara nisel u jtawwa l-jemu. L-ewwel qari. U rrieda tal-mulej isseħħ bih. Wara d-batija tiegħu qatt jara d-dawl. Jiġba bit-tarif tiegħu. Il-ġust jiġġustifika lil qaddej tiegħu quddiem il-kotra. U l-ħażen tagħhom jitabba bih hu. Il-kelma tal-mulej. Wara d-batija tiegħu qatt jara d-dawl. Jiġba bit-tarif tiegħu. Salm responsorjali. Ħadd tkun mulej it-tiba tiegħek fuqna. Kif fik hi t-tama tagħna. Sewwa il-kelma tal-mulej. Kollox bil-fedelta huwa għamel. U jħobb id-dritt u s-sewwa. Bit-tiba tal-mulej mimlija l-art. Ħadd tkun mulej it-tiba tiegħek fuqna. Kif fik hi t-tama tagħna. Sewwa il-kelma tal-mulej. Ara għajnejn il-mulej fuq dawk li jibżgħu minnu, fuq dawk li jittamaw fit-tieba tiegħu biex jeħilsilhom mill-mewt ħajjithom u jaħjihom fi żmien il-ġuħ. Ħadd tkun mulej it-tieba tiegħek fuqna. Kif fik hi t-tama tagħna. Ruħna tixxenna għall-mulej u l-għajnuna u t-tarka tagħna. Ħadd tkun mulej it-tieba tiegħek fuqna. Kif fik hi t-tama tagħna. Kbir, assis li daħal fis-smewwiet, Ġesu, bin Alla, ħanżommu sħiħa l-fidi tagħna u nistqarruha. Għax aħna m'għandniex assis il-kbir li ma jistax jgħadder id-djufija tagħna, imma għandna wieħed li kien imġarrab bħalna f'kollox minn barra dnub. Ħanersqu mela qalbna qawwija lejn it-tron tal-grazzja. Biex naqilgħu għax aħna m'għandniex assis il-kbir li ma jistax jgħadder id-djufija tagħna, imma għandna wieħed li kien imġarrab bħalna f'kollox minn barra dnub. Ħanersqu mela qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġagbu u Ġwanni u li Zebedew resqu lejh u qalulu Mallem, dak li se nitolbuk irriduk tagħtihunna.
Xi triduni nagħmlilkom staqsihom. Huma wieġbuh ħallina noqogħdu wieħed fuq il-lemin tiegħek u l-ieħor fuq ix-xelluk fil-glorja tiegħek. Imma Ġesu qalilhom ma tafux x'intom titolbu. Għandkom ħila tixorbu il-kalċi li se nixrob jien u titgħamdu bil-mamudija li biha se nitgħammet jien. Għandna qalulu. Imbagħad qalilhom Ġesu il-kalċi li se nixrob jien tixorbuh, iva, u titgħamdu wkoll bil-mamudija li biha se nitgħammet jien. Imma li wieħed joqgħod fuq il-lemin jew fuq ix-xelluk tiegħi din mhijiex ħaġa tiegħi li nagħtiha jien, imma hija għal dawk li għalihom kienet imħejjija. L-10 l-oħra, meta semgħu dan, saħnu għal Ġagbu u għal Ġwanni. Imma Ġesu sejħilhom u qalilhom tafu intom dawk in-nies li l-bnedmin jgħodduhom bħala kapijiet tal-pagani jaħkmu fuqhom u l-gbarat tagħhom iħaddmu is-seta tagħhom fuqhom. Fostkom għandux ikun hekk. Imma min irid ikun kbir fostkom għandu jkun għaddej tagħkom. U min irid ikun l-ewwel fostkom għandu joqgħod il-sir ta' kulħadd. Għax hekk ukoll bin il-bniedem u ma ġiex biex ikun moqdi, imma biex jaqdi u biex jagħti ħajtu b'fidwa għal kotra. Il-kelma tal-Mulej. U ma ġiex biex ikun moqdi, imma biex jaqdi u biex jagħti ħajtu b'fidwa għal kotra. X'tip ta' dinja tixtieq tħalli lil ulidek? Paċi, dik l-aħwa. Xeħi ħalli ma' riġliet jien. Dinja ta' paċi u ferħu ma' kulħadd. Paċi, bejnietom. Għada u paċi. U jibqaw ikellmu lil xulxin. Dak għalija rispett ta' kollox. Dinja tal-paċi u tal-kwiet hi. Paċi. Bejn il-popli kollha. Mhux daw in-nies iridu jaħarbu minn pajjiżhom imsieken għax aqqas jafu se jaqbdu jagħmlu. Joqtlu l-dawk u joqtlu l-dawk u dawk. Fid-dinja għandna aktar minn 15 miljun refuġjat. Waqt li kull 15 sekonda xi ħadd mis-Sirja jsir refuġjat. U int, x'qed tagħmel biex tħalli dinja aħjar? Fid-dinja għandna aktar minn 15 miljun refuġjat. Għalfej allura le għall-ifriżar. Aħna fil-kultura tagħna u tista' tgħid fil-kulturi kollha b'mod jew ieħor, anke jekk xi ftit minnhom huma strambi għalina. Nirrispettawn lil dan anki lill-katavru ta' bniedem li konna ħabbejna. Okay? Anki l-katavru, anki jekk dan il-katavru qatt m'għandu ċans li jerġa' jgħix, qatt m'għandu ċans. Aħna l-uniku drabi li nifriżaw il-katavru huwa emerġenza mediko-legali. Meta jkun hemm bżonn ta' xi awtopsja jew xi ħaġa oħra u minħabba f'hekk ikollna nifriżaw il-kadavru biex imbagħad nistudjaw iktar tard. U għalhekk fl-istess mod aħseb wara iktar u iktar minħabba xi ħaġa ħajja, il-bidu ta' ħajja umana m'għandna l-ebda raġuni għalfejn nifriżaw din il-ħajja umana ħlief jekk mhux fil-każi ta' emerġenza meta ħankunu qed inżommu dik il-ħajja umana biex tista' tingħajjex iktar qudiem. Pereżempju, jekk l-om li kienet ħatieħu l-ħajja umana ġo fiha timrat serjament u allura ma tistax titpoġġa dik l-embryon ġol-ġuf tagħha u allura għal dak il-ftit minuti għax hija emerġenza għas-saħħa tal-embryon stess nifriżaw jew nifriżawha. Okay? Dan huwa l-uniku raġuni għalfejn għandu jkun moralment u etikament aċċettabbli u din hija kif inhi l-liġi preżenti, il-liġi li għaddiet fi 2012. Illum il-ġurnata qed inżidu l-ammont ta' embrjoni biex suppost inżidu il-chances li ikollna it-tfal.
Dan mhuwiex għal benefiċċju tal-embryon stess, u għal benefiċċju tal-ġenitur. U għalhekk l-embryon, il-bidu tal-ħajja umana qed jiġi oġġettifikat, qed jiġi qisu prodott li tista' tixtrih u tużah u iktar mhux tixtri iktar għandek ċans li jkollok dak li trid fl-aħħar, sewwa jekk tixtri 5 karozzi iktar għandek ċans li jkollok dejjem karozza biex toħroġ biha. Ma nistgħux nagħmlu hekk bil-ħajja umana. U minħabba f'hekk naħseb irridu noqogħdu attenti ferm fuq dawn il-proġetti ta' ifriżar. Tixtri iktar għandek ċans li jkollok dak li trid fl-aħħar, sewwa jekk tixtri 5 karozzi iktar għandek ċans li jkollok dejjem karozza biex toħroġ biha. Ma nistgħux nagħmlu hekk bil-ħajja umana. U minħabba f'hekk naħseb irridu noqogħdu attenti. Ikut l-eżis, il-kelma ta' Kristu hija ċara. Inutli ngħid jien naf lil Kristu jekk m'iniex lest nobdi l-kmandamenti tiegħu. Min jgħid jiena nafu u ma jħares il-kmandamenti tiegħu hu giddieb. U nafu minnu l-giddieb. Il-giddieb huwa x-xitan il-qarriq sa mill-bidu. Il-gidba tmur kontra l-verità. U l-verità x'inhi? Mod partikolari fid-dawl tal-kelma li wasluna l-sfiet tagħna llum. Fuq dan il-materja li tmiss il-ħajja umana. L-istess natura tal-bniedem. Fil-lili u lilek fina nfusna. Mod partikolari Kristu qal tal-kelma li wasluna l-sfiet tagħna llum min jżomm il-kmandamenti tiegħi. Min jara fil-verità jżomm il-kmandamenti tiegħi. Hekk qalilna natura tal-bniedem. Jirrifletti l-kelma ta' Kristu naturalment. Mela l-verità ta' Alla fuq il-familja, Kristu qal tal-kelma li waslu il-Ġenesi. Raġel u mara u Alla bagħathom sabiex ikattru jimlew l-art. Jirrifletti l-kelma ta' Kristu. U l-verità ta' Alla fuq il-ħajja, l-kmandament ta' Alla la toqtolx. Lil Kajin xejdu Alla. Meta jipprova jaħsel idej. Alla bagħathom jgħidlu d-dem taħuk qed jgħajjat mill-art. U l-verità ta' Alla fuq il-ħajja, l-kmandament ta' il-ħajja hija sagra. Id-dem ta' dawn ħutna qed jiġu mnista b'dan il-mod, iffriżati u jintremew dak jgħajjat mill-art. La toqtolx. U l-verità ta' Alla fuq il-ħajja, l-kmandament ta' il-ħajja mhuwiex tollerabbli li aħna ngħidu li aħna nsara u għaliex inħossuna komdi għax għandna flus fil-but. Iffriżati u jintremew ngħixu dak li kieku xejn mhux xejn. Aljenazzjoni kompleta. La toqtolx. Meta qed jgħaddu liġijiet mhuwiex iżebilħu d-dinjità tal-bniedem, jmorru kontra l-familja, komdi għax għandna flus fil-but. U aħna nibqgħu aljenati. Mhuwiex tollerabbli. Meta narfu li fejn jidħol il-bniedem, aħna mhux qed naħduha kif jgħid San Pawl, ġitni f'moħħi u f'qalbi s-sil ta' San Pawl l-Efessin. U aħna nibqgħu aljenati. Aħna qed naħduha kontra l-qawwa tal-ħażin. San Pawl mur jgħidilhom isma' intom mhux qed taħduha kontra l-ġisem u l-laħam ta' jidħol il-bniedem. Dan kollu hawn il-pjan tal-ħażin. Il-pjan tax-xitan. Moħħi f'qalbi s-sil ta' San Pawl l-Efessin. Ix-xitan li tiżeblaħ il-bniedem maħluqx bija Alla kontra l-qawwa tal-ħażin. U tajjeb li nieqfu mument u narfu kif wasalna hawnhekk. Dan kollu qed niddiskutu emendi għal-liġi il-pjan tax-xitan li titratta t-nissil tal-bniedem il-barra mill-kuntest naturali taħtija. L-IVF. Forsi kelma tqila, forsi hawn ngħidu diskutu emendi għal-liġi embrjoni. L-embrjon huwa jingħawed fil-ġuf ta' omna. Il-barra ħajja sal-mument tal-konċepiment tagħha. Kuntest naturali taħtija hija ħajja saħħa. L-IVF. Kif wasalna hawnhekk? X'inhi l-kelma tal-Knisja fuq dan il-punt? Jieħdu pass lura. L-embrjon huwa jingħawed fil-ġuf ta' omna. Il-Knisja bħala om taraf l-uġieħ tal-pjaga tal-infertilità. Kif wasalna hawnhekk? Meta li naxruha mill-karba ta' min jixtieq li jkollu tfal, jieħdu pass lura għal raġuni waħda. Il-Knisja bħala om tara, il-Knisja x'taċċetta u x'ma taċċettax tal-infertilità.
Ma traġunat, meta li għana xruħa mill-karba, ta' min jixtieq li kollha. L-IVF hija aċċettabbli jew le għall-Knisja? Għal-raġuni waħda. U l-verità hija waħda u tleżis. Il-kelma hija le. Knisja x'taċċetta? Għala, u x'ma taċċettax tal-infertilità. Ma traġunat, x'taċċetta l-Knisja? Nibdew il-pożittiv. Il-Knisja tapprova kull ma jgħin, kull ma x-xjenza tagħtina sabiex jgħin l-att bejn il-mara u r-raġel. Sabiex dan iwassal għall-ulied mixtieqa. Kull ma jgħin l-att il-Knisja tapprovah. Il-Knisja lek x'tik kundanna. Kull ma x-xjenza tagħtina sabiex jgħin dak kollu li jifret dan l-att tal-għotja sħiħa. Niftakru x'qal Ġesu, tnejn isiru ġisem wieħed. Dan l-ott ta' għotja sħiħa jippermettjew il-bniedem jikkoopera ma' Alla fit-tnissil tal-ulied. Dak kollu li jifred dan l-att ta' mħabba, dan l-att ta' għotja kompleta. Mill-att prokreattiv, ġifier mill-att li minnu jirriżulta tfal, il-Knisja ma tistax taċċetta. Għax imma kontra l-istess dinjità tal-bniedem. X'inhi l-kwistjoni allura? Il-kwistjoni u t-leżis, naraw, għandna miżjien qudiem għajnejn. Mill-att prokreattiv, ġifier mill-att li minnu jirriżulta tfal. Il-kwistjoni hija jew timxi l-Knisja ma tistax taċċetta. Għarek naqdu l-loġika ta' homsiken, ta' sentimentalizmu, jew għar tal-li għandi dritt, għax illum għandna dritt tal-kollox. Għandna miżjien qudiem għajnejn. Allura nasal biex nasal mezzi, biex nażel mezzi li ma jirrispettawx id-dinjità tal-bniedem. Li jitnissel ta' sentimentalizmu bil-mod li Alla jrid jitnissel. Tal-li għandi dritt, għax illum għandna dritt tal-kollox. U nagħmel mill-bniedem prodott f'laboratorju, prodott ieħor bħall-oħrajn. Jiena wint nażel mezzi li ma jirrispettawx id-dinjità tal-bniedem. Minn hemm bdejna mill-ġuf li jitnissel mill-imħabba ta' raġel u marra, kull bniedem minn hawn id-dinja jekk tnissel. U nagħmel mill-bniedem prodott f'laboratorju. Nagħmel minnu dak li jgħidu l-żfijiet. Prodott f'laboratorju, prodott li għandi dritt għalih għalhekk irridu. Nista' nkun mara waħdi, nista' nkun raġel u raġel, mara u mara. Għar pass ieħor issa. L-isfiet qalulna qed noħolqu ħanoħolqu orfni. Għala. Tridu li għala. Għaliex issa, naturalment, fejn nidħol dettalji żejda jew ċirġiel. Ħadd passiħor. Allura għandna bżonn il-ġuf ta' xi ħadd. Allura nikru l-ġuf ta' xi ħadd. Għala. U dan jibqa' anonimu. Naturalment. U din ġenetikament mhijiex l-om tat-tarbija. Allura għandna bżonn il-ġuf ta' xi ħadd. Jew inkella żewġ nisa nużaw raġel naturalment huwa l-missier ġenetikament, imma li dan huwa anonimu. It-tarbija qatt ma se jkun taf minnhom missiera tat-tarbija. U dan kollu jsir f'laboratorju. Qisna qed nipproduċu oġġett. Naturalment huwa l-missier. Ħarek ma ħwejja serju u tleżiż. Għafru li l-tarbija fit-tul imma qed immissu l-essenzjali. Tajjeb li nifhmu. U dan kollu jsir sax ngħid. U lejna di ma taffettwax lili. Allura x'għandi nagħmel jien ta' nisrani konvint. L-ewwel nett nitlob għal konverżjoni ta' dawk li qed jagħmlu pressjoni sabiex dawn l-affarijiet jitfgħu li ma jirrispettawx id-dinjità tal-bniedem nisrani konvint. Nitlob għal konverżjoni ta' dawk li f'idejhom hija seta li jagħmlu liġijiet u li qed jgħaddu liġijiet li jmorru kontra l-liġi ta' Alla. Nitlob għal konverżjoni ta' dawk minn ħutna li ma jarfux il-verità tal-kelma ta' Alla fuq dawn il-ħwejjeġ kif twassal għall-Knisja. U mbagħad nagħmel xi ħaġa. Nagħti xhieda. Mhux biżżejjed ngħid li n-nisrani
Li ma jarfux il-verità. Fil-prova kollox ħut leżis. X'nista' nagħmel jiena? Naħdem favur id-dinjità ta' kull bniedem bħala ħlieqa ġbija ta' Alla. Nagħti id-diskors tiegħi. Mhux biżżejjed ngħid li n-nisrani f'kull ambjent, bil-mod kif nifforma lil uliedi l uliedi, billi nagħmel pressjoni bil-mezzi li Alla jagħtini. Naħdem favur id-dinjità ta' niddefendi l-ħajja mill-konċepiment tagħha mill-ewwel mument. Għax anke hawnhekk imbagħad jitlu ħafna diskorsi. Il-ħajja mill-ewwel mument minn hemm bdejna billi nagħmel pressjoni bil-mezzi li Alla jagħtini. Naħdem favur sal-mewt naturali defendi l-ħajja mill-konċepiment tagħha. Kuna qed nitqu bina nfusna jekk naħsbu. Għax anke hawnhekk imbagħad jitlu ħafna diskorsi. Il-ħajja mill-ewwel mument minn hemm bdejna id-difiża u t-tisjieħ tal-familja kif ħalaqa Alla. Sal-mewt naturali defendi l-ħajja mill-konċepiment tagħha. Kuna qed nitqu bina nfusna jekk naħsbu. U s-solidarjetà hu t-leżis mamlu l-ifqar fost il-fqar u l-difiża u t-tisjieħ tal-familja kif ħalaqa Alla. Sal-mewt naturali defendi l-ħajja mill-konċepiment tagħha. Qatt biss jista' jitkellem. Issa xi defendi bina nfusna jekk naħsbu. U s-solidarjetà hu t-leżis u dan se jintaż l-ifqar fost il-fqar u wieħed jgħix u l-difiża u t-tisjieħ tal-familja kif ħalaqa Alla. Sal-mewt naturali defendi l-ħajja mill-konċepiment tagħha. Telqu fidej il-verġun qatt jew t-leżis defendi bina nfusna jekk qalbna. U s-solidarjetà hu t-leżis u dan se jintaż l-ifqar il-Madonna qalet l-swor Luċija u l-difiża u t-tisjieħ tal-familja kif ħalaqa Alla. Sal-mewt naturali defendi l-ħajja mill-konċepiment tal-familja kontu daw kollha li ħadmu favur il-familja qalbna. U s-solidarjetà u l-leżis lilu lilek sabiex nagħmlu l-Madonna u l-difiża u t-tisjieħ tal-familja kif ħalaqa Alla. Sal-mewt naturali defendi l-ħajja mill-konċepiment tal-familja kontu daw kollha li ħadmu favur il-familja qalbna. U s-solidarjetà u l-leżis lilu lilek sabiex But how far does it go? Is it possible to be wrong? We went to the University of Washington. Are you aware of the debate happening in Washington State around the ability to access bathrooms, locker rooms, based on gender identity and gender expression? I think people should be able to have access to the facility. I think bathrooms could and potentially should be gender neutral because there doesn't need to be a classification for gender. I think people definitely should have the ability to locker rooms, based on gender identity and gender expression. I think people should be able to have access to the facility. Specific bathrooms could and potentially should be gender neutral because there doesn't need to be a classification. Sex at first is, I think people definitely should have the ability to. If I told you that I was based on gender identity and gender expression, I think people should be able to have access to the facility. Specific bathrooms could and potentially Whether